Kif intom illum? Illum imislili biex naqralkom silta mill-ktieb Lorella u l-ġenju li ma kienx jaf jaqra. Ktieb miktub minn Rita Saliba. L-ewwel att. Lorella fil-kamra tagħha xi ftit infansta. Jidhru xi cushions ikkuluriti inferxin fuq l-amara. Tkun se tibda l-homework imma titlaq kollox minn idea. Toħroġ l-affarijiet mill-basket iżda tmur tilab bil-PlayStation. Jinstema l-imbieħ ta' kelb ġej minn wara l-bib tal-kamra u ftit il-bott. Il-mama: Lorella, ħallik mill-logħob. Fittex jibda dak il-komponiment. Ma nixtieqx li jerġa' jibgħat lis-Sur Grima. Lorella: Iva ma, se nibda. M'hemmx għalfejn tajjat. Kif qiegħda issa tiegħi il-mama? Ma kienx mument li bagħtilha l-messaġġ is-ser. Kont se naħbi l-pitazz la niġi lura. Kelli biċċa ta' salib aħmar fuq il-paġna vojta, imma l-mama kienet diġà taf li ma kontx ktibt kelma waħda mill-komponiment. Immintom ġieli għamiltu xi komponiment li ma kontux tafu x'ser tiktbu fuqu. Issa jien naf se nikteb fuq postijiet mudlama, naf b'xi wieħed fil-kexxun tal-kalzetti, notfa, jew il-kampanja madwari. L-aktar bejn dawn il-flettijiet lanqas ħaxixa ħażina ma titla' u dak tal-lum kif nista' ngħin fid-dar. Mela jien nista' nagħmel xi ħaġa hawn, kulħadd jgħidli biex immur naqra jew nistudja. Imma jien ma nħobbx nikteb fit-tul. Sentenzi iva u s-somom kważi kollha tajbin inġibhom, imma fil-komponimenti ma nkunx naf sa nikteb. Issa aħjar. Max tela hawn fuq jimbaħ. Jekk ma niftaħlux se jibqa' jimbaħ wara l-bib. Kif triduni nagħmel il-komponiment? Ma int min int? X'ġejt tagħmel hawn? Tifel: Jekk jogħġbok, ja sitti, eħlisni mill-jasar. X'jasaru? Isma' ħej, jaqgħu ħadd żball u tħallt f'bieb flok ieħor. Hawnhekk mhux il-palk tal-Manuel ta'. Tifel: Ma nafx minnu Manuel jaħasra bħalissa, imma eħlisni minn dal-kelb. Jekk se jibqa' jigref il-bieb, żgur se jagħmel toqba u jasal sa ħdejja. Lorella: Max, iskot, mur postok isa. Tifel: Niżżik ħajr ja sitti, ikkmandani, għejdli xi trid. Basta ma titlobnix ħafna għax xewqa waħda għandek. Lorella: Isma' din xi ċajta? Żgur Jason u Brenda tal-klassi tiegħi bagħtuk. Tifel: Ja ħasra, ma nafx min huma dawn li semmejt, jaqgħu ħbieb ta' Manuel. Lorella: Stenna, ejja nibdew mill-bidu. Min int? U kif ġejt hawn? Tifel: Jien il-ġenju tal-lampa u ġejt hawn għax kont imsejjaħ. Lorella: Mhux jien sejjaħtlek? Ġenju: Ħadd ma qal li sejjaħt li int. Min jaf Lorella ser titolbu lil dan il-ġenju hux f'dan il-ktieb. Biex tkunu tafu, inħajjarkom taqrawh dan il-ktieb, Lorella u l-ġenju li ma kienx jaf jaqra. Sa dan it-tant nistidnukom tkunu magħna darb'oħra.